Il-konferma tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat li l-familja tiegħu defset imneħira fil-ġlieda għal min kien se joħodlu postu fit-tmexxija tal-Partit Laburista tidher li urtat mhux ftit li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li qed jara kif jagħmel biex ikompli jiddisassoċja ruħu mill-kontinwità li Roberta Bela wiret minant Muscat. F'intervista ma' Times of Malta ftit tal-jimilu, Joseph Muscat ikkonferma dak li kienu ilhom jgħidu ħafna, inkluż mill-kamp ta' Chris Fearn li Michelle Muscat appoġġjat lil Bela u allura ħadmet kontra Fearn. Il-verità hija li pereżempju Michelle tkellmet ma' xi nies u tkellmet favur Roberta Bela. Dikjarazzjoni li jidher li reġgħet fetħet il-ferita lil Chris Fearn għal mod kif il-magna tal-partit ħadmet kontrih fil-ġlieda leadership sena u nofsilu. U dikjarazzjoni li żgur ħadd ma stenna li kienet se tasal wara daqstan żmien. U għad konferenza tal-ħabarijiet, Chris Fearn ġie mistoqsi propju dwar dan il-kliem li qal Muscat. Bid-Deputat Prim Ministru ma ħassux komdu jikkummenta, tant li qal li se jkunu l-istoriċi li analizzaw dak li ġara sena u nofsilu. Ħalli l-istoriċi li analizzaw dak li ġara waqt dik il-kampanja elettorali tal-leadership tal-Partit Laburista. Matul l-istess intervista, l-ex Prim Ministru konferma kemm Roberta Bela u l-kontinwità tiegħu meta ftaħar li dan il-gvern ta' Bela u l-istess gvern tal-2017 li kien imexxiju. Il-gvern huwa l-istess gvern b'mandat tal-2017, mhux qegħdin nitkellmu fil-passat, qed nitkellmu fil-preżent. Mistoqsi dwar dan minn Net News, Fearn ħarab milli jgħid jekk hux gburi li jifforma parti mill-istess gvern li ħoloq Muscat, dak li fl-2019 kien mażul bħala l-aktar politiku korrott fid-dinja. Minfloku għalinna biss li hu gburi li Laburist u biex jiġbor kliemu qal li gburi li hu Malti u ħarab jiġri lejn il-karozza mingħajr ma semma la lil Roberta Bela u lanqas lil Joseph Muscat. Gburi li tifforma parti mill-Kabinet tal-2017. Gburi li Laburist, gburi li Malti. Gburi li Malti. Li parti mill-Kabinet tal-2017. Situazzjoni li qed kompli turi kif il-qasma ta' sena u nofsilu fil-Partit Laburista għadha tinħass, tant li d-dikjarazzjonijiet ta' Muscat ma' Times of Malta inftemu minn ħafna bħala l-petrol li reġa' qajjem in-nirien.